L-għadab u l-firda bej il-fazzjonijiet ewlenin fil-Partit Nazzjonalista komplew jidhru biċ-ċar wara l-elezzjoni tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li saret is-Sibt, elezzjoni li fiha terz tal-Kunsillieri Nazzjonalisti ma vvutawx għal dan l-ogħla organu tal-partit. Screenshots li waslu b'mod esklusiv Antwan News ta' grupp ta' partitarji nazzjonalisti juri l-għadab li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Xi ħadd kiteb dwar it-turnout baxx li kien hemm fl-elezzjoni għal dan l-organu importanti fih dan il-partit ta' Bernard Grech. Partitarju Nazzjonalista kiteb 68% u l-oħrajn. Terz tal-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista ma vvutawx din l-elezzjoni u dan wara li saru biss nofs l-elezzjonijiet. Ħadd ieħor qal li 13-il xahar ilu kien il-mument opportun taqda dan preferenza għal meta Bernard Grech tellaq waħdu fl-elezzjoni għal kap f'Mejju tas-sena l-oħra. Ta' Grech għamlu minn kollox biex wara l-akbar telfa elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-istorja u jibqa' jmexxi il-partit. F'dan il-grupp xi ħadd staqsa jekk kienx hemm aħbar dwar min tela f'din l-elezzjoni, hawnhekk ikkummentat Elizabeth Said Kurmi li hija viċin l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Hija qalet li huwa ovvju li hi ma telgħx. Dan seħħ għax għal din l-elezzjoni kien hemm block vote ċar biex nies li mhumiex tal-establishment jibqgħu barra mill-eżekuttiv. Dan it-tentattiv mill-establishment nazzjonalista irnexxa għax primarjament dawk li huma qrib l-eks kap Adrian Delija spiċċaw barra mill-eżekuttiv. Fost dawn kien hemm l-istess Said Kurmi, Alan Said u Mary Kakija. Tal-establishment lil Delija ma jridux iċedulu pulzir fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista għax jibżu li jerġa' jieħu ċerta saħħa. Partitarja nazzjonalista oħra qalet li tmexxija ta' Bernard Grech falliet, qalet li kienet tistenna li tmexxija tirreżenja iżda minflok imorru jippuppaw sidirhom u jkomplu ifarku lill-Partit Nazzjonalista. L-istess partitarja staqsiet kif jekk laqqas huma kapaċi imexxu partit aħseb wara kif iridu imexxu pajjiż. Ieħor qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm apatija kbira bla ħeġġa, ħtieġa u ħajra. Partitarju ieħor fakkar li tmexxija nazzjonalista li 32% tal-kunsillieri li huma il-hardcore tal-partit ma vvutawx. Qal li dawk li ma vvutawx juru biċ-ċar li mhux komdi u ma jridux li tmexxija li hemm bħalissa. F'din l-elezzjoni tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ġew eletti dawk viċin l-establishment fosthom l-eks Ministru ta' Tmeninijiet Francis Zammit-Dimek u Beppe Fenekadami, Michael Fenekadami. Dan tal-aħħar huwa assoċjat mal-attivitajiet tal-Aqda Repubblika. Dan fil-waqt li tellu ukoll is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u anke Michela Dalli li hija l-assistenta personali ta' Mart il-Kap Nazzjonalista.